Spazju għal parkeġġ ta' 35 karozza f'Boiler Wharf l-Isla sar aċċessibbli għal pubbliku bħala parti mill-pjan tal-Gvern imsejjaħ Reshaping Our Mobility li għandu lan l-ispazju parkeġġi ta' entitajiet governattivi f'żoni urbani jintużaw aħjar f'ħinijiet alternattivi. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet konġunta bejn il-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi u s-Segretarjat Parlamentari għall-Gvern Lokali. Is-Segretarju Parlamentari Alison Zerafa Civelli rrimarkat li permezz tal-kollaborazzjoni bejn Transport Malta u l-Kunsill tal-Isla se jkunu qed igawdu r-residenti fil-ħinijiet ta' filgħaxija u matul il-lejl. Il-parkeġġ ta' Boiler Wharf issa se jkun qed jingħata lill-pubbliku fil-ħinijiet ta' filgħaxija bejn is-6 ta' filgħaxija u s-6 ta' filgħodu sabiex ikunu l-pubbliku r-residenti tal-Isla li jgawdu minn din l-inizjattiva u kooperazzjoni ta' ħidma bejn Transport Malta u l-Kunsill Lokali tal-Isla. Il-Ministru Chris Bonnet li hu responsabbli mit-trasport ħabbar ukoll diversi miżuri, grants u skemi li jista' jgawdi minnhom kulħadd favur trasport nadif, sostenibbli u effiċjenti u li qed jikkumplimentaw dawk diġà eżistenti. Fost l-oħrajn ħabbar diversi qotijiet fuq vetturi u muturi elettriċi ġodda li jvarjaw minn 500 euro għal pedelecs sa 8,000 euro għal karozzi u vannijiet li jiswew inqas minn 40,000 euro. Ma dawn ġew estiżi l-iskemi ta' skrappjar, ir-rifużjoni sieħa tal-VAT fuq roti u roti elettriċi u anke għal vetturi li jintużaw fil-ġar ta' passiġġieri u huma aċċessibbli għal wheelchairs. Il-Ministru rimarka li dan kollu qed iseħħ biex tittejjeb u tissaħħaħ is-sistema tat-trasport f'pajjiżna u b'tali alternattivi disponibbli tista' tittaffa l-problema tat-traffiku. Il-traffiku nikkumbattuh billi noħolqu l-alternattivi u daw l-alternattivi se nkunu qegħdin inkomplu nipproduċuhom biex imbagħad jitlu mal-pjan medju term ta' trasport bil-baħar u l-pjan fit-tul ta' trasport rapidu tal-massa biex eventwalment mis-sena li ġejja ikonna sistema ta' trasport il-bidu ta' sistema ta' trasport ġdida għall-pajjiż. Min barra hekk ħabbar ukoll li Transport Malta se toffri skema ta' regolarizzazzjoni ta' arretrati tal-liċenzji tal-vetturi li tapplika għal sidien ta' vetturi li għal diversi raġunijiet għandhom kontijiet pendenti mal-awtorità.